idejna wara fuq is-siġġu, tellajna siq u li ħanam tellaw naqra qudiem u l-isfel, il-fuq u l-isfel, tella l-fuq u l-isfel. 5, 4, 3, 2, 1, nizzel, tlaqna fuq ix-xelluk. Erġajna, tellajna l-fuq u l-isfel. Kemm jista' jkun żomm siqek dritta. Jekk ma tistax ħalli naqa' kubtejk mawda. 5, 4, 3, 2, 1. Issa. Siqa tal-lemin, saqajna ħaddu lej il-barra. Ħanamlu ċirku min-naħa ta' isfel. U ħanamlu ċirku l-ġewwa issa. ċirku l-ġewwa. Għamel 5 fuq kull naħa. Tajjeb. Ħammorru lej in-naħa l-oħra lej ix-xelluk. ċirku l-barra. 5, 4, 3. Ibqa' żomm s-siġġu. ċirku l-barra, issa minn ġewwa l-barra. 5, 4, 3, 2, 1. Kubtejna flimkien u ħanżommu ma' s-siġġu minn naħa ta' wara. Tellajnihom naqra l-fuq. Lajna siqna naqra minn fuq is-siġġu u niżilnihom l-isfel. Erġa' tellajnihom naqra. U niżilna 3 oħra bħal dawn. Tellajna u niżilna. Għamluhom magħna, tellajna kubtejna l-fuq, niżilna, żomm bidejk żaqqek b'saħħitha. L-aħħar waħda, żomm hawnhekk għal 3 sekondi. 3, 2, 1 u tirrilassa. Lajna minn fuq is-siġġu, nirlassaw il-hips. Ejja ħanduru lejnaha. U ħanduru lejnaha l-oħra biex nirlassaw il-hips. Ejja. Issa. Ħanħadmu l-saqaj flimkien li għandna bżonn. Erġajna darna ma' s-siġġu u dejna jżommu wkoll l-istess. Flimkien issa ħaniftħu lej il-ġemb, tmiss mal-art u ħatagħlaq il-ġewwa. Ħatiftaħ u tagħlaq. Ħatiftaħ u tagħlaq. Tajjeb. 3, 2, 1. Lej in-nofs. Siqna dritti. L-isfel. Siqna dritti. L-isfel. Erġajna. 3, 2, 1. U ħarġaw nagħmluha l-istess, ħallu kubtejna l-fuq. Issa, jekk tista' tolli kubtejk kif qegħdinek, jew inkella tagħmel siqek dritti u tolli siqek dritti. Ħanimlaw kubtejna, tlaqna. 5, 4, 3, 2, l-aħħar waħda, tella, siqna dritti. Żomm hawnhekk. 3, 2, 1, proset. L-essa saqajna, tajjeb. Issa li ħanamlu, aqbad kubtejna waħda, tal-lemin, tal-aħħar viċin tiegħek. Ħatistreċċja siqek u l-hips. U żamma viċin tiegħek. U l-issa tagħmel hawnhekk biex tistreċċja l-hips iktar, ħuda fuq is-siq l-oħra, kompli żomm kubtejk u ħaddawar fuq is-siġġu. U tħoss li stretch tmur lejn naħa ta' wara tad-dar. U niżilna siqna. Ħammorru fuq kubtejna l-oħra, tella kubtejk xelluk, viċin ta' sidrek kemm jista' jkun. Waqt li darek qed iżomm mas-siġġu. U li ħadd tagħmel minn hawn, ħu sieqek fuq kubtejk l-oħra, lej il-ġemb, żomm kubtejk u ħaddur. Żomm dar is-siġġu. Ħares lura. Bil-mod ħanerġgħu nduru. Nxejkjaw l-aħħar waħda saqajna, idejna, waħdimna fuq is-saqajn, nispera li issa tmorru wkoll timxu. Narawkom għall-eżerċizzji li jmiss, nispera li ħadtu gost.